Fl-aħħar ġimgħat numru ta' kumpaniji internazzjonali tal-vapur iddeċidew li jbidlu r-rotta tal-bastimenti tal-merkanzija minħabba l-attakki li għaddejjin bħalissa mir-ribelli Ħuti fiż-żona tal-Baħar l-Aħmar. Dan wassal biex bosta vapuri jevitaw ir-rotta lejn il-Baħar Mediterran bil-konsegwenza li numru ta' containers spiċċaw ma waslux f'pajjiżna jew inkella waslu tard. Il-Freeport f'pajjiżna jinbaża ħafna fuq ix-xogħol ta' containers li jaslu mill-Baħar l-Aħmar u l-Kanar ta' Suez u jagħti servizz lil madwar 115 il-port madwar id-dinja kollha, b'50 minnhom jinsabu fil-Mediterran. Net News kellem mal-kap eżekuttiv tal-Freeport David Magro li spjega kif din is-sitwazzjoni qed tħalli effetti fuq l-ekonomija lokali. L-effett mhux fuqna biss qiegħed fuq portijiet ukoll li jew mqasmil fil-Mediterran. Din hija xi ħaġa li affettwat l-ekonomija u l-qasam ta' shipment internazzjonali speċjalment li jew fil-port tal-Mediterran. Numru ta' bastimenti qed jirnexxilhom jgħaddu mill-Baħar l-Aħmar u mill-Kanal ta' Suez iżda hemm bost oħrajn li qed ikollhom ibidlu r-rotta tagħhom u allura qed jaqbżu l-Baħar Mediterran. Dan kollu qed iseħħ wara li r-ribelli Ħuti spiċċaw jattakkaw vapuri li kienu għaddejjin qrib il-kosta tal-punent tal-Yemen. Ir-ribelli Ħuti li huma allinjati mal-Iran qalu li qed iwettqu dawn l-attakki bit-tweġiba l-bombardamenti fuq Gaza mill-Iżraeljani. L-Istati Uniti qed tipprova tmexxi koalizzjoni navali sabiex tipproteġi tbaħħir lejn il-Kanal ta' Suez.